L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Malta tappoġġja id-direttiva tal-Unjoni Ewropea li tiġġieled kontra l-iffaċilitar ta' dħul klandestin ta' migranti, inkluż bit-tisjieħ ta' regoli fejn tidħol il-liġi kriminali. Dan intqal Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard waqt li kienet jipparteċipa fil-Kunsill tal-Ministri tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea fi Brussell. Dr. Attard sostna li din id-direttiva m'għandix tkun limitata għal benefiċċju u gwadan finanzjarju inkella materjali. F'dan il-Kunsill ġiet diskussa wkoll il-ġlieda kontra traffikar ta' droga fejn Attard sostna li pajjiżna jappoġġja kull inizjattiva f'dan ir-rigward. Kienet diskussa proposta ta' direttiva li titressaq mill-Kummissjoni dwar miżuri preventivi armonizzati li jipprevjenu it-traffikar ta' immigranti. Diskussu wkoll il-ġlieda kontra it-traffikar ta' droga, fejn Malta ċertament tappoġġja kull sforz li jsir biex tkun miġġielda din il-pjaga mifruxa mal-Ewropa kollha. Il-Ministri Ewropej responsabbli mill-Ġustizzja iddiskutaw ukoll ir-rapport dwar is-salt dritt tal-Unjoni Ewropea. Fuq l-aġenda wkoll ta' diskussjoni kien hemm ir-rapport annwali tal-Ġustizzja fejn kien rikonoxxut ukoll l-isforz li qed jagħmel pajjiżna f'dak li għandu x'jaqsam ma' investiment kemm fl-aspett diġitali kif ukoll ta' riżorsa umana biex jissaħħaħ l-aċċess għall-ġustizzja.